7 timijiet, 10 titlielaq ta' iżjed minn 1000 metru l-waħda fil-port il-kbir u rebbieħ wieħed. Din ir-regatta tradizzjonali Maltija li ssir darbtejn fis-sena, dik tal-31 ta' Marzu u dik ta' jum il-Vitorja, it-8 ta' Settembru. Din it-tellieqa li tmur lura l-żmien il-Medjuevu tiġbed lejn Marsa Mxett u l-Kottoniera eluf kbar ta' spettaturi li joħonqu l-madwar biex isegwu l-qaddiefa jagħtu sal-aħħar qatra ta' enerġija li jkollhom biex id-dajsa tagħhom tidħol l-ewwel fit-tellieqa partikolari. One News żar ix-xatt ta' Marsa Mxett fejn seta' jennota li kull klabb kellu għadd ta' dajs differenti li bdew jiġu operati b'stili differenti. Biex jispjegalna dwar dan, tkellimna ma' Dennis Thornton, pionier fir-regatta bil-parteċipazzjoni tiegħu tmur lura l-20 ta' snin. U spjegalna d-differenza bejn id-dajjes u l-użu speċifiku ta' kull waħda minnhom. Fir-regatta hemm kategorija A u kategorija B. Ikun hemm 5 tiġrijiet ġo kull kategorija li hemm tal-medalji jgħidula, ikun hemm fi 4 qaddiefa. Għandek fregatina, ikun hemm ġiex qaddiefa u tmunier, ikun tifel, kemm jista' jkun ikun ħafif. Għandek dajsa ta' bitnej, hija tal-pass ikun fiha ġiex qaddiefa, u jebbil qiegħda u jebbil wieqfa, kajjek, ikun hemm ġiex qaddiefa fih, ikun naqa' iżgħar. U mbagħad għandek it-tiġrija ta' bl-erba', ikun fiha 4 qaddiefa wkoll. Ġranet bħal dawn għal Dennis wal qaddief oħra bħalu huma ta' sodisfazzjon kbir. Meta mistoqsi xi fisser għalih l-isport tar-regatta u stqar magħna li hu wieħed mill-akbar prijoritajiet ta' ħajtu. U bi kburija qalilna li din is-sena il-14 rebħa konsekuttiva għalih. Għalija tfisser ħafna, dan huwa l-isport tiegħi, dan għandi sport jien. Għalija tfisser ħafna. Huwa suċċess ieħor għalija. U llum għamilna rekord fuq it-tiġrija ta' bitnej kienu sieħ Big Life. Laħadna 14 darba l-ewwel wara xulxin. It-tlielaq tar-regatta raw it-tluq tagħhom għall-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar bil-klabb ta' Bormla jibdew il-prominenza tiegħu f'kull kategorija sa mill-bidu nett. Tant li r-rebħa ta' din is-sena hi waħda storika, hekk kif it-tlielaq intrebħu kollha mill-klabb ta' Bormla. Bormla, flimkien mal-Kalkara, kisbu wkoll rebħa f'tellieqa ġdida, dik b'qaddiefa nisa li saret għall-ewwel darba u li għaliha ġew klassifikati rebbieħin Bormla u l-Kalkara, hekk kif daħlu fl-istess ħin. Il-qofol tal-onwar għal dan il-klabb Bormlis intlaħaq meta l-ħabta tas-6 ta' filgħaxija ġew inkoronati bħala r-rebbieħa tax-Xild għar-regatta tal-Vitorja 2018.